Il-qtil tal-accountant Lino Kawki li kien instab imqatta' biċċiet f'bir fil-Busquet 3 snin wara l-inqatel fl-1982 seħħ fi żminijiet tal-biża'. Negozjanti fil-proprjetà kienu ta' sikwiti ġu medda li jekk ma jċedux proprjetà ma kien se jinħarġilhom permessi fuq proprjetà oħra. Kien hemm ukoll okkażjoni fejn persuni qrib l-eks ministru Lori Sant kienu jgħiddu lil dawn in-negozjanti li jispiċċaw bħal Lino Kawki. Per eżempju, spekulatur tal-proprjetà kien spiċċaw ukoll vittma ta' bomba bir-riżultat li wara dan l-att martu spiċċat mietet. Aktarx li dawk li qatlu lil Lino Kawki kienu tnejn u mqar wieħed minnhom aktarx kien xi biċċier jew xi ħadd li kellu ħanut tal-laħam jew razzett. Il-qtil sar b'mod makabru, żewġ daqqiet ta' mazza fuq rasu u wara l-katavru tqatta' biċċiet b'serriq tal-laħam u b'serriq tal-elettriku. Il-familja spiċċat imkissra u l-pulizija m'għamlet xejn bil-kriminal jew kriminali jekk għadhom ħajjin għadhom jiġru barra. Dan kollu ħareġ minn xhieda ta' diversi persuni quddiem l-imħallef Francesco De Pasquale fil-kawża li għamlet Mart Lino Kawki u bina dwar il-falliment tal-Istat 38 sena ilu fl-investigazzjoni dwar il-każ għalihom qed jidher l-avukat Peter Fenech. Fix-xhieda tiegħu, il-ġurnalist Dione Borċ li kien investiga l-każ semma persuni viċin Lori Sant fosthom Pio Camilleri li kienu jgawdu mill-mod kif kien jiddeċiedi l-Ministru. Tenna li kien hemm rapporti sħaħ ta' korruzzjoni li dawn anke semmew fil-Parlament. Iżda dak iż-żmien ma kienx hemm awtoritajiet fuq permessi tal-bini tant li kien jiddeċidi kollox Lori Sant. Minħa tiegħu, l-espert forensiku Anthony Abela Medici qal li fil-15 ta' Novembru tal-1985 kien ċempillu l-Maġistrat David Cicluna li kien responsabbli minn dan il-każ u mar il-Bosk fil-limiti tal-Busquet fejn kien instab katavru mqatta' kbir. Hemm kien innota xi ħaġa fil-wiċċ qisha tal-karta pesta. Wara li għaddas iddikjara li l-partijiet kienu umani u fotografu sabu erba' boros tal-plastik li kienu weħlu ma' bord ġebel. Fl-ewwel borża kien hemm il-kranju ta' persuna u mazza. B'kollox il-kranju nstab imfarrak fi 28 biċċa differenti. Spiega li b'ħidma li kien għamel il-patologu Ingliż Ian West kien ġi stabbilit li l-katavru kien ta' raġel ta' bejn 30 u l-40 sena.